Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħabbar il-baġit tal-Gvern għas-sena d-dieħla b'atta miżuri biex jilqgħu għall-inflazzjoni kkawżata minn sfidi internazzjonali. Żgur li l-aktar miżura li bosta jkunu qed jistennew hija żieda għall-għoli tal-ħajja jew aħjar iż-żieda fil-pagi kif ħafna jafuha. Il-Ministru ħabbar żieda fil-pagi ta' 9.90 € fil-ġimgħa. Din iż-żieda hija l-ogħla waħda fl-aħħar 22 sena. Il-pensjonanti se jieħdu 12.50 € Se tiżdied ukoll b'9 € iċ-Children's Allowance li ma' miżura se tixwa xejn aktar minn 5.6 miljun € u minna se jibbenefikaw 41,000 familja. Tħabbar ukoll mekkaniżmu addizzjonali għal dawk l-aktar vulnerabbli u li jinsabu f'riskju ta' faqar. Permezz ta' dan il-mekkaniżmu se jibbenefikaw 80,000 persuna u 37,000 familja. Se jiżdied ukoll il-Carers Grant mogħti lil ġenituri li ma jaħdmux biex jieħdu ħsieb lil uliedhom adulti b'diżabilità. Minn 500 € din se titlaq għal 4,500 € fis-sena. Apparti minn hekk il-Gvern se jagħti għotja ta' 10,000 € lil first time buyers fuq medda ta' 10 snin, apparti li se jkun hemm estensjoni tal-iskemi kollha tal-first time buyers, second time buyers u proprjetajiet f'għawdex. Jiżdied ukoll il-capping tal-benefiċċju tal-kera. Dan se jiżdied minn 400 € għal 500 € għal residenza b'kamra tas-sodda waħda, minn 500 € għal 600 € fix-xahar għal residenza b'żewġ kmamar tas-sodda u minn 600 € għal 700 € fix-xahar għal residenza bi 3 kmamar tas-sodda. Tħabbar ukoll żieda ta' 50 € fis-sena fl-istipendji tal-istudenti. Se jerġa' jingħata wkoll iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa lil-aktar minn 250,000 ħaddiem. Din il-miżura biss se tiswa lill-Gvern 26 miljun €. Qabel il-miliet il-Gvern se jwettaq weda oħra jiġifieri dik li jagħti għotja ta' 150 € lil dawk il-ħaddiema li jaħdmu f'setturi li jkollhom jaħdmu f'ħinijiet atipiċi bħal dawk tal-catering, turiżmu u oħrajn. Il-Gvern ħabbar ukoll li se jibda jinvesti 700 miljun € imwiegħda fi proġetti ta' tħaddir urban. Ħabbar 40 miljun € f'cash grants għall-intrapriżi żgħar u medji u anke 60 miljun € għall-iżvilupp urban sostenibbli f'għawdex. Il-Ministru tkellem fit-tul dwar is-sussidji li l-Gvern qed joħroġ biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Qal li minn kull 10 € li l-Gvern se jonfoq is-sena d-dieħla euro se jmur għal dawn is-sussidji.